Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru Byron Camilleri u s-Segretarju Parlamentari Rosien Kutajjar tkellmu dwar il-baħar jaqsam lil poplu seta' jinnota fil-kwitt ta' daru fid-diskursi li ħejjew il-Prim Ministru Robert Abela u l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech fil-Parlament dwar il-budget. Id-deputati laburisti sostnew li l-budget jagħti opportunità tad-deb lil poplu biex jarbel u jixtar il-viżjoni tal-politiċi u dawn il-jumejn rajna bl-aktar mod ċar id-differenza bejn iż-żewġ mexxejja. Il-Ministru Byron Camilleri spjega li Bernard Grech kellu ċans uniku biex juri x'politiku hu u jgħid x'se tagħmel differenti, iżda donnu nesa li m'għadux opinjonista fuq xi programm televiżiv. U nnota u enfasizza wkoll li f'diskorsu Bernard Grech kien skorrett fatwalment fuq il-faqar kif ukoll fuq statistika li tikkonċerna l-ammont ta' awċin li jaħdmu fil-Gżira Awċija. Il-Ministru Camilleri qal li f'dawn il-jumejn il-mexxejja nataw iċ-ċans juru d-differenza bejniethom u saħansitra sostna li l-Partit Nazzjonalista bidlu l-kap iżda nesew ibidlu l-attitudni. Huwa riflessjoni ta' oppożizzjoni ta' Partit Nazzjonalista fl-oppożizzjoni li suppost qed jippjana jekk il-poplu jogħġbu jtih il-fiduċja sabiex ikun fil-gvern, iżda minflok għażel li jkun hemm iċirix, minflok għażel li jibqa' inkompetenti. U sfortunatament din mhijiex l-ewwel darba li rajniha. Rajniha f'budget wara l-ieħor, rajniha fi pre-budget document tal-PN wara l-ieħor. Is-Segretarju Parlamentari Kutajjar stqarret li l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech seta' jitkellem dwar xi xtieq jara u jagħmel, iżda minflok ara diskors mingħajr ebda enerġija u idejat. Isostniet li l-poplu rrifjuta n-negattività tal-oppożizzjoni fejn f'mumenti ta' pandemija il-poplu Malti wera li ma jridx mexxejja li jaqtawlu qalbu, iżda mexxejja li joffru serħan il-moħħ. Il-poplu Malti qed jurina illi ma jridx mexxejja illi jaqtawlu qalbu. Irid mexxejja illi tuħ it-tama, il-kuraġġ u s-serħan il-moħħ. U llum il-ġurnata nafu li huwa biss Robert Abela li jista' jagħtina dan. Il-kelliema l-Partit Laburista temmew jgħidu li Bernard Grech mhux biss ma jafx fejn qiegħed imma ma jistax jifhem fejn irid imur. Dan għall-kuntlarju tal-Prim Ministru Robert Abela li mhux biss ħejja l-viżjoni għal għada iżda s-snin li ġejjin.